Halloween, festa li wieħed jista' jqisha bħala verżjoni oħra tal-Karnival fl-aħħar ta' Ottubru. Attività mutur kummerċjali li bosta drabi tnessi tradizzjonijiet ta' missirijietna marbuta mal-mewt u l-erwieħ. Biex dawn ma jintilfux matul il-jiem tal-4 u l-5 ta' Novembru, il-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu se jinbidel f'ambjent ta' diqa li kienu jkunu fih il-Maltin ta' mit-sena ilu meta kienu jitilfu lil xi ħadd qrib tagħhom. Fl-istess palazz tal-Inkwiżitur tkellimna ma' Kenny Tkassar li spjegalna l-importanza li ma jmutux it-tradizzjonijiet Maltin. Matul dal-aħħar snin deħlin ħafna influenzi barranin, fosthom influenzi ta' Halloween, illum Halloween tiela u nieżel fuq fomm it-tfal tagħna, u qegħdin ninsew propju dak li huwa Malti. Propju għal dan il-għan għażilna li f'din l-attività konna wkoll wirja ta' affarijiet relatati mar-riti funerarju. L-avventura l pubbliku fl-attività Eid tal-Erwieħ se tibda bin-newwieħa biex niftehmu n-nisa li fil-funerali xogħolhom kien ikun li jibku b'soba. U propju introduċejna din is-sena rappreżentazzjoni teatrali tan-newwieħa li kienu jkunu nisa li jiġu imħarsa propju biex joħolqu ambjent ta' diqa propju wara t-telfa ta' xi ħadd tażiż b'mod partikolari fil-funerali. Permezz ta' tliet xeni differenti imqasma matul l-attività, in-nies ser jifhmu aktar x'kien l-irwol ta' dan in-newwieħa u ser jgħinu allura nidħlu aktar fl-ambjent u fl-atmosfera. Apparti jekk ser ikonna l-ikla tal-Eid tal-Erwieħ, ibbażata fuq tradizzjonijiet propju marbuta ma' dan iż-żmien tas-sena, ser ikonna wkoll xogħol letterarju b'mod esklusiv se jinqara l-ewwel darba minn Emanuel Mifsud. U jekk int persuna ta' kuraġġ se jkollok l-opportunità li torqod f'dan il-palazz ta' żmien il-kavallieri. Hawnhekk qegħdin fil-bitħa tal-ħabs tal-Palazz tal-Inkwiżitur imdawrin b'ċelel tas-seklu 17 li propju għal din l-okkażjoni tal-Eid tal-Erwieħ se niftħulhom il-bibien biex propju min jixtieq jista' anke jqattar lejl fihom jorqod fihom. Nafu li hawn ħafna stejjer relatati ma' dan il-post hawn ħafna nies li jibżgħu propju minn Palazz tal-Inkwiżitur, m'hemmx ngħidilkom li hawn xiex tibża', però ser nofru l-opportunità biex min irid jiġi jipprova jara jismax forsi xi leħen illi semgħu xi anzjani jirrakkontaw